Min qalbi ngħidilkom dawn il-flus se jmorru għal kawżi ġusti li ħajjejnu ħafna nies. Nirringrazzjakom minn qalbi. Waqt l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Istrina maratona ta' 12 sija li xandret fuq it-3 stazzjonijiet ewlenin tat-televiżjoni inġabbret is-somma fenomenali ta' aktar minn 6 miljun euro u nofs. Għal sen oħra din il-maratona nżammet fil-kumpless sportiv ta' Ħalkirkop u nfetħet mill-President ta' Malta George Vella. Matul din il-maratona l-Partit Nazzjonalista ippreżenta is-somma ta' 1000 euro. Fl-ewwel intervent tiegħu waqt ix-xandira diretta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech appella sabiex flimkien namlu lil Malta aħjar biex kulħadd jgħix ħajja dinjetuża. Ejja naħsbu f'xulxin u ma nħallu lil ħadd waħdu. Ejja lkoll flimkien namlu lil dan il-pajjiż aħjar biex kulħadd jgħix ħajja dinjetuża. Akkumpanjat mill-mara tiegħu Mary, il-kap tal-Partit Nazzjonalista reġa' wassal l-appell tiegħu aktar tard waqt l-istess xandira u insista l-Għaqda Nazzjonali biex ngħinu lil dawk li huma fil-bżonn bilan li ntuhom il-possibilità li jkomplu jgħixu l-ħolm u l-aspirazzjonijiet tagħhom. Waslet il-messaġġ tagħha wkoll Mary Grech fejn saħqet li din hija festa kbira u sabiħa ta' tama, kuraġġ, solidarjetà u mħabba. Hija ħeġġet lil kulħadd biex ngħinu lil minhu aktar fil-bżonn speċjalment f'dan iż-żmien diffiċli tal-pandemija. Tun l-Istrina waslu l-messaġġ tagħhom l awtoritajiet tal-pajjiż fosthom l-Arċisqof Charles Scicluna li saħaq li kull donazzjoni hija sinjal konkret li aħna lkoll nożżu lil xulxin.